Jien biss qabel jiskadi l-avviż legali li qed iżomm il-barijiet u l-każini magħluqa, il-gvern għadu ma jafx se jagħmel jew ma jridx jikkommetti ruħu. Bir-riżultat li s-sidien ta' dawn l-istabbilimenti qed jibqgħu flama dwar jekkux se jkunu jistgħu jiftħu fl-ewwel ta' Marzu. Il-barijiet u l-każini ilhom magħluqin mill-aħħar ta' Ottubru. Għall-ewwel kellhom jalqu sa Deċembru madankollu anke dakinhar il-gvern ħalla għall-aħħar jiem biex reġa' estenda l-avviż legali li żammhom magħluqin sal-lum. Issa jien biss qabel jiskadi t-tieni avviż legali mistoqsi jekk dawn l-istabbilimenti se jkunu jistgħu jiftħu mill-ewwel ta' Marzu, il-Ministru responsabbli minnhom Creighton Bartolo ħalla l-sidien f'inċertezza dwar il-futur tal-lieħ tal-għajxin tagħhom. Sidin ta' barijiet u każini fl-aħħar xhur iffaċċjaw sfidi kbar e kif kellhom mhux biss iżommu l-bibin tagħhom magħluqin imma sofrew ukoll telf finanzjarju fuq prodotti ta' ikel u xorb li skadew tul dan il-perjodu. Issa reġgħu sabur wiehom f'inċertezza e kif il-gvern qed idum biex iddeċidi dwar il-futur tagħhom.